Konferenza tal-aħbarijiet mogħtija l-ħamis mill-MUT dwar studju li għamlet fuq riforma tal-kolleġġi żvelat każi xokkanti li qed jiżviluppaw fis-sistema edukattiva ta' pajjiżna. Kevin Bonello, il-President tal-Union, spjega li bħala parti mill-proċess biex ċertu skejjel jiġu flimkien, studenti li ser jiċċaqalqu mill-iskola ta' Paris għall-iskola tas-Subin ta' Santa Venera ser jispiċċaw fi klassi taħt l-art. F'kantina, li skont kif spjega l-President tal-Union nifsu, jekk testendi dejk jirnexxilek tmiss is-saqaf tagħha. Qal li apparti dan biex ikun hemm aktar spazju, kamra li kienet toilet ser jitneħħew l-toilets u l-partitions biex tibda s-servi ta' klassi. Ser jitneħħaw wkoll l-uffiċċju tal-prinċipal u tfal ser jispiċċaw joħorġu għal break darba iva u darba le. Dan għaliex fil-bitħa m'hemmx post għal kulħadd, binqas minn metru kwadru għal kull student. Meta inti għandek evidenza ċara illi fi skola partikolari mhux se jkollok biżżejjed spazju biex it-tfal tal-iskola, u mbagħad meta tngħidu anke l-tfal tal-primarja li laqas jistgħu jilagħbu fil-break darba iva u darba le, dawn huma affarijiet li jmorru kontra kull prinċipju edukattiv. Każ ieħor li ġie żvelat illum huwa dak tal-istudenti fl-iskola sekondarja tal-Marsa li issa ser joħduhom f'Ħażebbuġ. Kevin Bonello sostna li ħafna minn dawn l-istudenti diġà ma jħarsux lejn l-iskola b'mod pożittiv u għal dawn l-istudenti bidla ta' dan it-tip taf tkun diżastruża. Il-fatt li dawn se npoġġuhom f'ambjent ġdid feta illi ġiġa għamlu ċertu ammont ta' snin fl-iskola, dina hemm iċ-ċans tajjeb u anke riċerka ta' turi illi dan jista' jkun li jitnaffru mill-iskola iktar milli forsi ġiġa ma mnaffrin xi wħud minnhom u l-assentejiżmu ir-riżultat se jkun ovvja li se jikber. Il-Union tkellmet ukoll dwar dak li għaddej fl-iskola Santa Teresa fejn il-prinċipal ser iniedi ktieb personali tiegħu fil-premises tal-iskola u li għal dan ser iwaqqaf lill-istudenti mill-lezzjonijiet sabiex ikunu preżenti. Il-Union sostniet li dan għandu jkun evitat. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet il-Union ħabbret ukoll li nhar it-tlieta ser ikollha seminar nazzjonali li fih ser tniedi studju li għamlet dwar is-sistema tal-kolleġġi. Fil-jiem li ġejjin il-Union ser tniedi wkoll il-website ġdida tagħha.